Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu telaq lejn l-għolja ta' Żebbuġ, imma l-għada qabel is-sebħ reġa' mar fit-tempju u l-poplu kollu ġie ħdeh u għad bil-qiegħda jallimhom. Imbagħad il-kittieba l-Fariżej ħadulu qudiemu waħda mara li kienet inqabdet fl-adulterju. Huma qegħduha fin-nofs u qalulu Mgħallem, din il-mara inqabdet fil-fatt fl-adulterju. Issa fil-liġi tagħna Mosè ordnanna biex nisa bħal dawn iħaġruhom. Int imma xi tgħid? Dan qalulu biex iġarbuh ħalli jkollhom fuq ix jixluh. Imma Ġesu tbaxxa lejn l-art u beda jikteb b'sebgħu fit-trab. Billi dawk baqgħu jistaqsuh qam drittu qalilhom min fostkom hu bla dnub jitfala' hu l-ewwel ġebla. U reġa' tbaxxa jikteb fit-trab. Kif semgħu jgħid dan, qabdu u telqu wieħed wara l-ieħor ibda mixjuh u Ġesu baqa' waħdu mal-mara wieqfa fin-nofs. Qam drittu qalilha, dawk fejnhom mara, ħadd minnhom ma kkundannak? Ħadd Sinjur qaltlu. Qalilha Ġesu, mela nqas jien ma nikkundannak. Mur u millum il-qudiem tidnibx iżjed. Il-kelma tal-mulej. Ġesu fil-ħajja tiegħu kellu diversi drabi li jippruvaw jonżbuh. Jistaqsuh mistoqsija mhux għax veru jixtiequ risposta għaliha, imma biex iġibuh daru mal-ħajt. U fil-każ tal-lum huwa wieħed minn dawn, imma tal-lum għar għaliex ma kienx biss mistoqsija biex jaraw kif se jwieġeb, imma ġabulu qudiemu persuna illi nqabdet fil-fatt fl-adulterju u qed isaqsuh jekk iħaġruhiex jew le kif kellhom jagħmlu suppost skont il-liġi ta' Mosè. U nafu li Ġesu wara mument fiskiet għalilhom min m'għandux dnub jitfala' hu l-ewwel ġebla. U nafu kif bil-mod il-mod kollha telqu. Din l-istorja turina l-imħabba kbira ta' Alla, il-ħniena tiegħu u l-maħfra tiegħu għalina. U Ġesu meta ġie fil-laqgħa tiegħu ma' din il-mara dan hu li waslilha. L-imħabba, il-maħfra u l-ħniena ta' Alla. Jgħidilha jien ma nikkundannakx, anqas jien ma nikkundannak. Mur u millum il-qudiem tidnibx iżjed. U ninnutaw kif Ġesu lil din il-mara ta' il-ħelsien. Ħelisa minn dawk li kienu qed ifittxu li ħaġruha. Imma ħelisa wkoll mid-dnub tagħha. Ta' il-ħelsien u rat lura lilha id-dinjità biex tista' tgħix tas-sew ta' nies. Ma tkunx oġġett ta' xi ħadd jew ta' xi ħud, imma tista' tgħix tas-sew b'dinjità. U Ġesu jaqgħad flimkien kif dejjem jagħmel fil-ħajja tiegħu l-imħabba sħiħa ta' Alla flimkien mal-verità. Għalhekk Ġesu jgħidilha jien ma nikkundannakx, mur u tidnibx iżjed. Ma jgħidilix Ġesu
kompli jgħix l-istil ta' ħajja li għażilt, il-lifestyle li għażilt. Imma jgħidilha mur millum il-qoddim tidni b'xi żjed. Ġesu ħabba billi ħafrilha u ħabba billi qalilha l-verità. U għalhekk messaġġ importanti anki għal ħajja tagħna huwa li Alla lilna dejjem jaħfrilna, dejjem ikollu ħnina magħna, lest li wassal din l-imħabba fil-ħajja tagħna, jagħtina tassew l-imħabba tiegħu u jgħinna ngħixu b'dinjità. Jgħinna nqumu mill-iżbal tagħna, mid-dnubiet tagħna biex ngħixu tassew b'dinjità. U meta aħna ikun din l-esperjenza tal-maħfra ta' Alla, mbagħad aħna wkoll għandna nkunu nixbu lilu u meta nħarsu lejn l-oħrajn ma nħassux lejn l-oħrajn ġudizzju b'kundanna. Ma nfittxux li numiljaw lill-oħrajn. Imma nfittxu li bħalma jagħmlu magħna nagħmlu aħna wkoll magħhom. Għalhekk hija sabiħa ħafna dik is-silta mill-kitba ta' Papa Franġisku fid-dokument tiegħu fuq il-ferħ tal-Evanġelju naħseb tiġbor din il-ġrajja jgħid il-Knisja trid tkun il-post fejn kulħadd iħossu milquh, maħbub, maħfur u mħeġġeġ jgħix skont il-ħajja tajba tal-Evanġelju.